Il-Ministru Michael Falzon qiegħed jgiddeb dak li ilhom jgħidu diversi esperti, professjonisti u NGOs illi f'Malta hawn aktar minn 300 persuna li jgħixu fil-karozzi. Il-Ministru responsabbli mis-Sigurtà Soċjali ma jaħsibx li dan huwa n-numru. Dan meta anke l-YMCA qed tkun ċara immens fuq dawn is-sitwazzjonijiet li qegħdin dejjem jiżdiedu. Naħseb illi n-numru llum jekk tieħu konsiderazzjoni tal-fatt li jinfetħu shelters oħra, tajjeb in-numru żdied. Jiġifieri żgur li r-realtà hija ta' aktar minn 300 persuna li qegħdin barra. Iffaċċjat minn din ir-realtà, Michael Falzon prova jiskredita dak li qed jgħidu l-esperti meta l-ġimgħa kien qiegħed iwieġeb domandi ta' Net News. Il-każ ta' daw fuq 300 persuna li m'għandhom saqa fuq rashom hekk. Hemm maħsub xi ħaġa lihom. Ejja ngħidu li jeżistu dal-affarijiet, ġux ngħid ma naħsibx li huma dak in-numru. Waqt konferenza li saret ġimgħa ilu, Roberta Sammut mill-Fakultà tax-Xjenza fl-Università ta' Malta qalet li jeżistu madwar 300 każ moħħbi ta' nies li jgħixu fil-karozza tagħhom għax ma jaffordjawx illi jkollhom saqaf fuq rashom. Iż-żieda fil-prezzijiet tal-kiri hija waħda mill-elementi prinċipali li kaġun tagħha qegħdin jiżdiedu n-nies li qed jispiċċaw bla saqaf fuq rashom. Dan biex ma nsemmux it-3200 persuna li qed jistennew post tal-Gvern.